Ġimni di gwida online sabiex il-konsumatur ikun informat dwar l-offerti li negozji lokali ser ikollhom għal ġurnata ta' Black Friday li tant hija sinonima għax-xiri bi prezzijiet imraħsa. Dan waqt konferenza tal-aħbarijiet li fija l-Ministeru għall-Ekonomija u l-Kamra għan-Negozji Żgħar u Medji nedew uffiċjalment l-edizzjoni ta' Black Friday f'pajjiżna għal din is-sena. Il-kap eżekuttiv tal-Kamra Negozji Żgħar u Medji, Abigail Mamo, stqarret kif għalkemm is-26 ta' Novembru fadallu ftit l-inizjattiva li qed issir hija importanti biex tagħti pjattaforma lil prodotti lokali. Dan jista' jagħmlu billi jidħol fuq il-paġna tal-Facebook tagħna Malta Chamber of SMEs u jara dejjem dik li ħankunu qegħdin napplowdjaw il-latest taħna għaliex in-negozji għadhom ġejjin bl-offerti tagħhom. Illum il-ġurnata għandna il fuq minn 200 negozju outlet u sit elettroniku li qegħdin joffru l-offerti tagħhom, però għadna ġimagħtej u nofs il-bot. Jiġifieri ħajkunu qegħdin ikomplu jżidu l-offerti ħalli ovvjament inkunu qegħdin ingħatu l-offerta lill-konsumatur. Il-President tal-Kamra Negozji Żgħar u Medji, Paul Abela, stqar kif il-ħwienet iħadbu ma' 30% tal-ħaddiema f'pajjiżna. Il-Ministru għall-Ekonomija, Silvio Xkembri, innota kif Black Friday ta' din is-sena ser tkun edizzjoni differenti mis-sena li għaddiet, hekk kif ir-restrizzjonijiet huma ħafna inqas. U walaqa l-inizjattiva tal-Kamra tan-Negozji Żgħar u Medji u stqar kif din ser tkun opportunità għan-negozji biex juru l-offerti tagħhom u jagħmlu l-aħjar minn dan iż-żmien sinonimu max-xiri bi prezzijiet imraħsa. Irridu naraw li l-ewwel nagħtu priorità x-xiri fejn dejjem possibbli minn negozji lokali. Fi żmien pandemija kienu fil-fatt ir-reżiljenza tan-negozji Maltin u Għawċin li ħallietna nibqgħu għaddejjin u nibqgħu biex nelbu din l-isfida. Allura ejja nieħdu ħsieb xulxin u nieħdu ħsieb l-attività lokali.